il-5 ktieb f'Ruma u Milan. Jien u nistqarlek dan kollu. Ilqa s-sagrifiċċji tiegħi. Minit dan l-sien li sawwartli u li jint anqaltu biex ifaħħar li l-ismek. Fejjaq lill-ladmi kollu biex jgħidlek min bħalek mulej. Min jistqarlek ħajtu ma jkun qiegħed jurik xejn ġdid dwar x'inhu jiġri ġewwa fih. Għax qalb magħluqa ma tistax tbiegħed lil għajnejk minnha. Anqas lebusija ta' qalb il-bniedem ma twarrablek idek. Iżda inti trattaba kif jogħġbok bil-ħniena jew bil-kastigi tiegħek u xejn ma jinħeba mis-sħana tiegħek. Ħatfaħrek ruħi biex tħobbok u ħatistqar il-ħniniet tiegħek biex tfaħrek. Il-ħolqien kollu ma jaqtax u ma jqafx mit-tifħir tiegħek. Kull ma jieħu n-nifs ma jediex ifaħrek b'fommu imdawwar lejk. Anqas il-ħlejjaq ħajjin u dawk li għandhom ġisem biss ma jieqfu jfaħruk b'fomm min jaħseb fuqhom. U hekk ruħna tistejqer mit-telqa tagħha u titwieżen fuq il-ħlejjaq tiegħek biex tibqa' miexja lejk ħalliq tagħhom tal-għaġeb. Ħalli fik issib il-fejqan u l-qawwa tagħha tassew. Ħajjitilqu u jaħarbu minn quddiemek il-ħżiena li ma għandhomx mistrieħ. Inti tħares lejhom, tilmaħ id-dellijiet tagħhom u tara li bihom kollox hu sabiħ minkejja l-kruha ta' ħżunithom. Xi ħsara setgħu jagħmlulek? Jew fiex kasbru l-ġieħ ta' saltnatek, saltna ġusta u tinfirex sħiħa mill-loli ta' smewiet sat-trufijiet tal-art. Fejn marru meta ħarbu minn quddiem wiċċek? Fejn m'intix se ssibhom? Huma ħarbu biex ma jarawkx tħares lejhom, biex ma jaħbtux miegħek b'għajnejhom magħluqa, int li xejn ma titlaq minn dak kollu li għamilt. Ħarbu minnek biex ma jaħbtux miegħek u jieħdu l-kastik li ħaqhom. Twarbu mill-ħlewwa tiegħek biex ġew wiċċ imbiċċ mas-sewwa tiegħek u waqgħu taħt il-qilla tiegħek. Ma jafux li inti tinsab kullimkien u mkien ma jesek u li int waħdek tinsab anki fost dawk li tbedu minnek. Ħajerġgħu lura mela u jfittxuk għax int ma titlaqx il-ħlejqa tiegħek bħalma huma telqu l-ħallieq tagħhom. U ara, hekk kif jerġgħu jduru lejk, inti tkun hemm ġewwa qalbhom fil-qalb ta' dawk li jistqarruk u jinxteħtu quddiemek u jibku fi ħdanek wara t-triqati mwera tagħhom. Minnu fih inti tixxotta d-dmuħ minn għajnejhom, iżda huma aktar jibku u l-biki jfarraġhom għax int, mulej, m'intix bniedem tad-demm u l-laħam. Int, mulej, il-ħalliq tagħhom li jġeddidhom u jfarraġhom. Fejn kont jien meta kont qiegħed infittxek? Int kont qudiemi, imma jien tbeħitt minn innifsi u ma stajtx nerġa' nsib lili nnifsi. Wisq inqas stajt insib lilek. Insemmi quddiem Alla
dak li għaddejt minnu fis-sena meta għalaqt id-29. F'Kartaġni ġie oftalmanikej jismu Faustu, xibka kbira f'idejn ix-xitan, u ħafna nqabdu fiha għax il-ħlewwa ta' kliemu saħħrithom. Jien ukoll faħħartu għal kliemu, iżda kont inqis fiex jaqbel u fiex ma jaqbilx mal-verità tal-ħwejjeġ li bħerqa kbira xtaqt inkun naf. Rid nara mhux minn fejn kien ħireġ id-diskors, iżda x'matmura ta' erf seta' jnewwilli Fawstu li kien hekk imfaħħar minn dawk in-nies. Diġà kienu semmewuli bħala bniedem minn ta' quddiem ħafna f'kull fera ta' erf xieraq u li fuq kollox kien imkisser fit-tagħlim liberali. Jien kont diġà qrajt kotba ta' bosta filosofi u żammejt tagħlimhom f'moħħi. Għalhekk bdejt inqabbel xi wħud minnhom mal-ħrejjef bla tarf tal-Manikej. U sibt li kienet aktar probabbli l-fema tal-filosofi għax moħħhom kien hekk iwassal li seħħilhom jarfu sewwa l-ħolqien, għad li xejn ma għarfu min hu sidu. Għax int kbir, mulej, int tieħu ħsieb iċkejknin imma taraf l-imkabbrin mill-bogħod u ma tersaqx qrib ħlif lejn minnu qalbu maqsuma. L-imkabbrin ma jistgħux isibuk. Anqas jekk ikollhom id-den kollu biex breqqa kbira joddu l-kwiekeb u t-trab tar-ramel, jew iqisu kemm il-kwiekeb huma bogħod minn xulxin u kif iħożżu triqathom. Huma jfittxu dawn il-ħwejjeġ bil-moħħ u d-den li tagħtihom int. Kisbu ħafna tarif u sa minn bosta snin qabel ħabbru l-jum u l-ħin tal-eklissi tax-xemx u l-qamar u kemm jinkifes minnhom u kollox jiġri kif ikun ħabbru huma għax ma tqarqux fil-qisien tagħhom. Huma niżlu bil-miktub ir-regoli li kixfu u n-nies għadha sal-lum timxi fuqhom biex bihom jitħabbru s-sena, ix-xahar, il-jum u l-ħin tal-eklissi tal-qamar jew tax-xemx u kemm jinkifes minnhom. U jiġri kif ikun tħabbar. In-nies tistaġeb, min ma jifhemx jibqa' mibluħ u min jifhem arah jitenna u jaqbeż bil-ferħ. Imma fit-tkabbir u l-ħażen tagħhom jitbedu mid-dawl tiegħek u jitilfuh. Sa minn ħafna snin qabel iħabbru li d-dawl tax-xemx ikun se jinħeba u ma jarawx li fl-istess ħin huma nfushom ikunu tilfu d-dawl. Ma jfittxux bqima minn fejn u ġej id-den li bih jiksbu dan it-tarif. Jekk jintebħu li int il-ħallieq tagħhom, ma joffrux ruhom lilek biex inti tħares il-ħlejjaq tiegħek. Ishom kienu huma li ħalqu lilhom infushom, ma jissabtux mal-art minħabba fik, ma jqirdux il-ftaħir li bih jittajru ishom tjur tal-ajru, ma jġibux fix-xejn il-kurzità li biha jistħarġu l-modijiet moħbija sal-qiegħ ishom ħut tal-baħar. U ma joħonqux il-ħajja bla rażan li jgħixu ishom bejjem tax-xari. Ma jagħmlu xejn minn dan biex int u Alla bħal nar li jtemm teqirdilhom il-ġibdiet mejta tagħhom u tġeddidhom għal ħajja li ma tmutx. Huma ma għarfux it-triq, il-verb tiegħek li bih int għamilt dak li huma jħabbru, lil dawk stess li jħabbru, il-ħila li biha jifmu u jħabbru
u d-den li ħabbru bih. Imma int id-den tiegħek bla tarf. Liben waħdini tiegħek sara lina l-erf, ġustizzja u qdusija, sar wieħed minna u ħallas it-taxxa lil Ċesari. Ma għarfux din it-triq li tniżżilhom mill-loli tagħhom saħdeħ ħalli bih jitilgħu saħdejk. Ma għarfux din it-triq u jidrilhom li laħqu l-oli u d-dawl tal-kwiekeb. Iżda ara huma waqgħu fl-art u qalbhom bla den iddalmet. Jgħidu bosta ħwejjeġ veri fuq il-ħolqien, iżda m'għandhomx it-tieba li jfittxu l-verità li sawret il-ħolqien u għalhekk ma jsibuhiex. U jekk isibuha u jarfu l-Alla, ma jagħtuhx ġieħ u jroddulu ħajr ta' Alla li hu. Moħħhom jintilef fil-bluha, iridu jagħmluha ta' orrief, dak li hu tiegħek jgħidu li hu tagħhom, u fil-għama ieraħ tagħhom jaslu wkoll biex dak li hu tagħhom jgħidu li hu tiegħek, jiġifieri jabbu lilek bil-gideb tagħhom. Int li int il-verità u hekk jibdlu il-glorja ta' Alla li ma jintemx mas-sura u xbija tal-bniedem li jintemm, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn u tas-sriep. Il-verità tiegħek jibdluha ma' gidba u jagħtu l-ġieħ u l-qima tagħhom lil ħlejjaq minflok ma jagħtuhom lil ħallieq. Imma qat li dan hemm ħafna tarif veru li huma ġabru mill-ħolqien u jien żammejtu. Il-prova tiegħu kont insiba fil-att u t-taqsim tal-iżmna u fix-xhieda ċara li l-kwiekeb jagħtuna. U mbagħad kont inqabbel kollox ma' dak li qal Manes. Dan fit-telfa ta' moħħu kiteb bosta fuq dawn il-ħwejjeġ. Iżda fit-tagħlim tiegħu ma sibx il-prova tas-solstizji, l-ekwinozji u l-eklissi tax-xemx u l-qamar u anqas ta' erf ieħor bħal dan li jien tallimt mill-kodba tal-erf profan. U madankollu kont inħoss xi ġalni nemmen lilu, anki jekk ma kienx jaqbel mat-tarif meqjus li jien stħarriġt b'għajnejja stess. Anzi, kien imbiegħed wisq minnu. Mulej, Alla tal-verità, min jaraf dan kollu jsir jogħġbok? Kemm hu msejken min jaraf dan kollu bla ma jaraf lilek. Iżda ħieni min jaraf lilek ukoll jekk ma jkun jaf xejn minn dan. U jekk xi ħadd jaraf sew lilek u sew lilhom, b'daqshekk ma jkunx aktar ħieni għax jaf lilhom ukoll. Iżda ħieni minħabba fik waħdek jekk jarfek u jagħtik glorja talli int u jroddlok ħajr bla ma jitlef moħħu fuq il-frua. Min jaf li għandu siġra u jroddlok ħajr talli inqeda biha, għad li ma jafx kemm għolja u wiesa u aħjar minn min jaf il-qisien tagħha u kemm għandha frijaj, iżda la jitiegħu u lanqas jaraf jew iħobb lil min ħalaqa. Hekk ukoll il-bniedem fidil. Id-dinja bil-għana kollu tagħha hija tiegħu. Isa ma għandu xejn.
imma kollox tiegħu la darba u madut miegħek. Int li l-ħlejjaq kollha jaqduk. Xejn ma jimporta, jekk anqas biss bil-ġirja tad-dbub ma jkun jaf. Iblaħ min jiddubita li dan il-bniedem huwa aħjar minn min jaf kemm wiesa s-sema, kemm hemm kwiekeb u kemm jiżnu l-elementi. Iżda ma jħabbilx rasu minnek li ordnajt kollox bil-qies, bil-att u blużin. Terġa' mbagħad lil dak Manes, min talbu jikteb fuq ħwejjeġ li m'hemmx għalfejn nkunu nafu biex nitalmu t-tjieba. Inti li l-bniedem għetlu, ara, it-tjieba hija l-erf. Għandu mnejn, dak kien jaf fuq ponot subajħ il-ħwejjeġ li kiteb fuqhom. Għat li seta ma kien jaf xejn fuq it-tjieba. Iżda billi anqas dawk ma kien jaf u safrattant kellu l-wiċċ sfiq jallimhom, mela wis inqas seta jkun jaf it-tjieba x'inhi. Ifruha li wieħed juri li għandu l-erf tad-dinja, imqar jekk ikun jafu sewwa, iżda tjieba jekk jistqar li dan l-erf u don tiegħek. Kien għalhekk li dak qal ħafna diskors żbaljat fuq din il-materja biex min tassew jifhem fiha iwaqqalu kliemu u kulħadd jintebaħ bil-ħsieb li kellu, jiġifieri li jasal fi ħwejjeġ oħra aktar profondi. Mhux biss ma rridx li n-nies tqisu binqas milli kien, iżda wkoll fittex li jġiel lil kulħadd jemmen li l-Ispirtu Santu nnifsu faraġ u għana tal-fidili tiegħek kien jinsab fih bis-seta sħiħa tiegħu. Għalhekk wara li n-nies intebħu bil-qerq tat-talim tiegħu fuq is-sema u l-kwiekeb u l-mixi tax-xemx u l-qamar, għat li dawn mhumiex ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu mat-talim tar-reliġjon. Kulħadd ra sewwa kemm l-isforzi tiegħu kienu sagrilegi, għax mhux biss ma kienx jaf x'qiegħed jgħid, iżda wkoll kien ixandar it-talim fals tiegħu b'ġenn ta' supervja hekk kbira li kien jagħmel ħiltu kollha biex iġiel lil kulħadd jemmen li dak it-talim kien ġej minnu bħala persuna divina. Ġieli nisma' l xi ħadd mill-aħwa nsara jitkellmu fuq ħwejjeġ bħal dawn, u mhux biss ma jkunx jifhem fihom, iżda wkoll jiżbalja fuqhom. Jien noqgħod nisma' l-femiet tiegħu bis-sabar, u jidhirli li jekk ma jkollux femiet imgħawġa dwarek, is-sit li ħalaq kollox, ma jkunx deni għalih jekk forsi ma jkollu ebda tarif fuq il-qagħda u l-imġieba tal-iġsma maħluqa. Id-deni jagħmlu lilu nnifsu jekk jaħseb li dan it-tarif u biċċa mit-talim nisrani u jibqa' jwebbes rasu fl-istqarrija ta' dak li ma jifhimx fih. Iżda minkejja dawn il-femiet dgħajfa li jimbtu meta wieħed ikun għadu qisu fil-fsieqi tal-fidi, huwa jħoss li mħabba twiżnu bħalhom, sa mal-bniedem il-ġdid isir hekk perfett li ma jkunx jista' jitkaxkar minn kull rieħ ta' talim. Iżda Manes wasal biex jagħmel lilu nnifsu mugħallem, għajn, mexxej u kap ta' dawk li ried idaħħlilhom f'moħħhom it-talim tiegħu. Hekk li min mexa wrajh
stħajjel ruħu qiegħed jimxi mhux wara bniedem komuni, iżda wara l-Ispirtu Qaddis tiegħek. U għalhekk minu dak li wara li jkun kixef il-qerq tiegħu ma juġġudikax imġibtu bħala ġen kbir li jistħoqlu min jisħtu u jwarbu għal kollox. Jien kont inġib quddiem għajnejja kif wara ġranet u l-jieli twal jiġu oħrajn iqsar, kif wara n-nar jiġi l-lejl, kif id-dawl tas-sema jgħibu, u ħwejjeġ oħra bħal dawn li kont qrajt fuqhom f'kotba oħra. Imma kont għadni ma nistax nara ċar jekk dan kollu stajt infissru bis-saħħa ta' talimu ukoll. Li kieku stajt tassew li ma kontx se naċċetta ruħi li dan it-tibdil naturali jsir b'mod u mhux bieħor. Imma l-inqas kont inserraħ moħħi fuq l-awtorità li dak il-bniedem kellu minħabba l-fama ta' qdusitu u nemmen it-tifsir moti minnu. F'dik il-medda ta' kważi 9 snin li matulhom b'moħħi mxerret tajt widen għal Manikej, qatt nistenna l-wasla ta' dan Fawstu b'xewqa liema bħala. Sħabu l-oħrajn, meta kont niltaqa' magħhom, ma kinux jafu jwieġbu għal mistoqsijiet tiegħi fuq dawn il-ħwejjeġ. Kienu biss weduni li meta Fawstu jiġi u nitħaddet miegħu, kien iħoll bl-akbar ħeffa u b'mod li żjed ċar il-kwistjonijiet tiegħi u oħrajn itqal li stajt inqiegħed qudiemu. Meta mbagħad wasal, jinsibtu raġel dħuli u jiġbdek bi kliemu li kien jaf ipaċpaċ fuq l-istess ħwejjeġ li jgħidu l-oħrajn, imma beħlewa iżjed. Kien jinqala ħafna biex iħejji xorb mill-aħjar, imma kif seta' jaqta' l-għaġġ tiegħi. Widnejja kienu xebaw jisimgħu kliem bħal dan li ma daqlix aħjar għax ħireġ minn fom bniedem li jaf jitkellem aħjar. Anqas ma ħassejtu iżjed veru għax kien minsuġ b'sena aqwa. Derli li l-bixra ħelwa ta' wiċċu u kliemu xieraq ma kienux xieda ta' moħħ għaref. Sħabu li weduni ħafna bih ma għamlux ħaq tajjeb minnu u ma kienu jarawh għaqli u għaref għax kliemu kien joġobhom. Sirt naf nies xort oħra li jħossu ruhom lawn u lin imqar quddiem il-verità nfisha u ma jkunux iridu jilqawha jekk xi ħadd jipprova jfissirielhom b'ħafna tpaċpiċ ħelu. Lili għallimni Alla tiegħi. Għad li b'mod misterjuż u tal-għaġeb. Nemmen li kont int li għallimtni għax inti urejtni l-verità u ħadd ħliefek ma hu mgħallem tal-verità. Tinsab fejn tinsab u tiġi minn fejn tiġi. Minnek tallimt li kull ma jingħad m'għandniex inqisuh b'veru għax il-kliem ikun imqiegħed bis-sena. Anqas ma għandna ngħidu li hu fals għax jasal imħawwad f'widnejna. Hekk anqas ma għandna noddu b'veru dak li ma jintqalx bis-sena, kif anqas ma nistgħu ngħidu li hu fals għax ikun diskors mill-aqwa. Għalhekk il-erf u l-bluwa qishom l-ikel li jwieti jew ma jwetix. U wieħed jista' jinqeda bi kliem sabiħ jew le, bħalma jista' jnewwel l-ikel fi bwieqi tal-kina jew tal-fuħħar. Wara li kontili ħafna nistenna b'xewqa kbira
lil dak il-bniedem. Serraħt qalbi naraħ u nisimgħu jitkellem b'dik il-ħeffa ta' diskors li bih kien ilibbes kif jixraq lil ħsibijietu. Kien jennini. U kont infaħru u noħżu bħal ħafna oħrajn, anzi iżjed minn kulħadd. Kont niddejjaq meta nara li minħabba l-kotra kbira ta' semmija madwaru ma kontx nista' nferra fuqu u naqsam miegħu l-inkwiet li kelli fuq il-kwistjonijiet tiegħi. Nitħaddet miegħu ras ma' ras biex nagħmillu l-mistoqsijiet tiegħi u nisma' t-tweġib tiegħu. Meta fl-aħħar ġitni l-okkażjoni u flimkien ma' ħbiebi stajt niġbed l-attenzjoni tiegħu f'ħin xieraq għal taħdita bejnietna. Jien kellimtu fuq xi ħwejjeġ li kienu jħawduni. Kien ara xi diskorsi ta' Ċiċerun, ftit wisq mill-kotba ta' Seneca, ftit oħrajn minn tal-poeti, u xi kitbiet oħra tas-setta tiegħu li kienu miktubin b'Latin tajjeb. U billi kien imħarreġ sewwa fit-taħdid ta' kuljum. Kien jaf jitkellem bis-sena b'mod li joġob u jsaħħar lil kulħadd. Iżjed u iżjed għax kien raġel jilħaqlu u ħelu minn qaddisu. Mulej, Alla tiegħi. Qiegħed niftakar sewwa imħallef tal-kuxjenza tiegħi. Ara, qalbi u l-fakra tiegħi quddiemek. Int li f'dak iż-żmien kont tmexxini skont il-ħsieb moħħbi tal-providenza tiegħek u li kont taddili minn quddiem wiċċi l-iżbalji korroħ tiegħi ħalli nkun nista' narhom u nistmerrhom. Wara li rajt kemm dak il-bniedem kien nieqes mill-erf kbir li stennejt fih, bdejt naqta' qalbi mill-ħila tiegħu biex jagħtini tifsira u tweġiba għal mistoqsijiet li kienu jinkwetawni. Seta ma kienx jinqala għal dan u fl-istess ħin kellu l-verità ġusta basta ma jkunx Manikew. Għax il-kotba tal-Manikej huma mimlija beħrejjef twal bla tarf dwar is-sema u l-kwiekeb u x-xemx u l-qamar. U jiena ridtu jqabbilhom mat-tifsir matematiku li kont sibt f'kotba oħra u jfisser li bir-reqqa kollha li xtaqt minnu jekk dawk il-ħrejjef u mhix aqwa jew għall-inqas għandhomx l-istess peace. Derli li ma kienx se jseħħlu jasal sa hawn. Madankollu xorta waħda qedtlu din il-kwistjoni qudiemu biex jiżinha u niddiskutuha flimkien. Imma hu bl-imġieba tajba kollha ma rridx jidħol għal dan it-toqol. Kien jaf u ma staħax jistqar miegħi li ma setax jagħtini tifsira. Ma kienx bħal dawk il-ħafna lablaba li ħabbat wiċċi magħhom meta fittxew jalmuni u ma qaluli xejn. Għad li ma kellux qalbu sewwa miegħek. Imma l-inqas kellu qalb mhix nieqsa mill-attenzjoni lejha nfisha. Kien jaraf biżżejjed in-nuqqas ta' ħila tiegħu u ma rridx jidħol bajnejh magħluqa f'diskussjoni li la seta' joħroġ u lanqas jitwarrab minna kif ġiebu laħaq. U din l-imġieba tiegħu oġbitni iżjed għax ir-ruħ li tistqar u żżomm il-qies hija aħjar minn kull ma xtaqt inkun naf. U jien rajtu jġib ruħu bl-istess mod fil-kwistjonijiet kollha aktar tqal u mbixkla. Hekk ġiet fix-xejn il-ħeġġa li kelli għat-tagħlim ta' Manes u iżjed ukoll tajt qalbi mill-għalliema l-oħra tiegħu.
La darba laqwa wieħed fosthom ma għarafx iwieġeb għall-mistoqsijiet tiegħi. Iżda bqajt niltaqa' miegħu għax kien imħeġġeġ għall-letteratura li f'dik il-ħabta kont nallem liż-żgħażagħ f'Kartaġni bħala surmas tar-retorika. Konna naqraw flimkien il-kotba li hu xtaq għax kien sema bihom, jew kotba oħra li fil-fema tiegħi kienu jgħoddu għalih. Mill-bqija, wara li sirt naf li dak il-bniedem inqerdet fija kull xewqa li nimxi l qudiem f'dik is-setta. Ma nfritx minna għal kollox, għax ma sibt xejn aħjar. U għalhekk tajta li għal xi żmien nikkuntenta ruħi bil-post li b'xi mod dħalt bġirja fih, sa ma forsi nilmaħ fid-dawl xi ħaġa aħjar. U bekk dak Fawstu li kien xibka tal-mewt għal ħafna bla mariet u bla ma kien jaf beda jqatta x-xibka li kont inqbad fija jien. Fil-misteru tal-providenza tiegħek Alla tiegħi, int ma tlaqx lil ruħi minn idejk. Fil-waqt li ommi bħala sagrifiċċju għalija kienet toffrilek demm qalba u d-dmuħ li kienet ixxerret lejl u nar. Int għamilt miegħi ħwejjeġ tal-għaġeb. U dan kollu għamiltu int, Alla tiegħi. Għax hu l-mulej li jmexxi riġlejn il-bniedem u jiftaħlu t-triq. X'salvazzjoni tista' tinkiseb jekk idek ma ġġedditx emilek. Kien mela emil tiegħek għalija li xi wħud daħħluli f'moħħi biex immur f'Ruma u li jaqbilli nagħllem hemmhekk dak li kont nagħllem f'Kartaġni. Ma rridx inħalli barra u ma nistqarlekx x'ġalni nagħmel hekk, għax dan ukoll jurina kemm ħsiebek u qoli u moħħbi u kemm għandna niftakru u nxandru l-ħniena tiegħek li jedejjem fuqna. Ridt immur Ruma mhux biex naqla flus iżjed, jew biex nikseb ġieħ aqwa kif weduni ħbiebi li ħajruni mmur hemm. Tassew li f'dik il-ħabta il-qlieħ u l-ġieħ ukoll għanqluni. Imma l-aqwa raġuni u qisu ma kienx hemm ħliefa kienet dik li kif smajthom jgħidu iż-żgħażagħ Rumani kienu aktar kwieti fl-istudji tagħhom u joqogħdu iżjed għad-dixxiplina organizzata aħjar. Huma ma jidħlux kif ġiġi u b'wiċċhom sfieq fi skola ta' surmast ieħor fejn żgur ma jidħlux jekk ma jħallihomx. F'Kartaġni bil-maqlub, l-istudenti jagħmlu li jridu, huma żgħażagħ bla ġieħ li ħadd ma jrażżanhom. Jidħlu bħal riefnu fl-iskejjel bla mistħija ta' xejn u qishom imġienen iqalbu l-ordni li s-surmastrijiet ikunu ġiebu fost l-istudenti għal ġid tagħhom. Il-ħażen u l-bluwa tagħhom huma ħwejjeġ tal-għaġeb u ħaqhom il-kastig tal-liġi li ma kienx għax id-drawwa teleb. Dan juri kemm huma ta' min jitħassarhom iżjed, għax bl-iskuża tad-drawwa jagħmlu dak li minn għalihom jista' jsir waqt li skont il-liġi tiegħek ta' dejjem ma jmissu qatt isir. Anzi jidrilhom li jistgħu jagħmluh bla biża' ta' kastik meta l-kastik tagħhom u l-istess għama tagħhom li hu wisqar mill-ħażen kollu li jagħmlu. Imġieba bħal din qatt ma ridta fija meta kont għadni student. Iżda meta qbad nagħllem kelli nistabar biha fl-oħrajn. Minħabba fekk
tajta li mmur fejn dan ma kienx jiġri, skont ma qaluli dawk kollha li kienu jafu. Iżda ta' bilħaq kont int, tama tiegħi u semi fart il-ħajjejn. Kont int li għas-salvazzjoni ta' ruħi nebbaħt ninfittex post ieħor f'din id-dinja, għax f'Kartaġni għedtli in-niggieza li warbitni minn dik il-belt u f'Ruma u rejtni l-ħwejjeġ li ħajruni u ġibduni. U int għamilt dan kollu permezz ta' bnedmin li jħobbu ħajja mejta. Nies li f'post wieħed kienu jagħmlu l-bluwat u f'post ieħor iwedu l-fruwa. Biskit kollu int inqdejt bil-ħażen sew tagħhom u sew tiegħi ħalli nsewwi triqati. Min ħassar li kwieti kien momi bġenn moqżies. Min ħajjarni nsiefer kien ħsiebu f'dak li hu tal-art. U jien li hawnhekk kont nobgħod il-miżerja tas-sew. Hemmhekk fittixt għena li ma kienx tas-sew. Int, Alla tiegħi, kont taf ir-raġunijiet li minħabba fihom tlaqt minn Kartaġni u mort f'Ruma. Iżda int la lili ma wrejthom u lanqas lill-ommi li bkiet biki tad-demm x'inratni tielaq. Kienet ġiet warajja sa xatt il-baħar. Ħadnitni magħha b'qawwa kbira u riditni jew inħassar is-safra jew inħalliha tiġi miegħi. Jien għarraqt biha għax għamilta bir-ruħi li kelli ħabib u ma rridx inħallih waħdu sa ma jqum riħ tajjeb u jimla l-qluħ għall-vjaġġ. Għedt kelma boħra lill-ommi, lil dik l-omm. Imma ħlista għax int ħfirt li dan in-nuqqas. Fil-ħnina tiegħek erfajtni mill-ilmijiet tal-baħar li kont nom fih kol neħmieġ u qżies biex imbagħad twassalni sal-ilma tal-grazzja tiegħek. Bil-ħasil ta' dan l-ilma kienu se jinxfu minn għajnejn ommi ix-xmajjar ta' dmuħ li bihom kuljum kienet issaqqi għalija l-art taħt wiċċa. Ma rriditx terġa' lura minn ajri u batejt sa ma femta biex tgħaddi l-lejl fil-kappella ta' San Ċiprijan li kien hemm qrib ix-xini tagħna. F'dak l-istess lejl jiena tlaqt inkiss waqt li jieba qed titlob u tibki. Alla tiegħi, x'talbitek b'dak id-dmuħ kollu ħlief li ma tħallinix insiefer? Int fil-pjano li tiegħek tajt widen għall-ispirtu tax-xewqa tagħha u ma tajtx każ ta' dak li kienet titolbok f'dak iż-żmien biex aktar tard tagħmel miegħi dak li dejjem talbitek. Ir-riħ qam u mela l-qluħ tagħna u xtajta qabet minn quddiem għajnejna f'dik l-istess sodwa li fiha ommi b'moħħha mitluf bin-niket kienet qiegħda timlielek widnejk bl-ilfieq u tnejjit li int ma qisthom xejn. Int inqdejt bil-ġibdiet tiegħi u għarrabtni minn hemm biex inkun nista' nqaċċad minni dawk l-istess ġibdiet u bis-swat ta' tbatija li kien jistħoqli sawwatt ix-xewqat tagħha ta' bniedma li kienet. Bħall ommijiet kollha u wisq aktar minn ħafna ommijiet. Hija kienet tħobb tarani ħdejha u xejn ma basret kemm ferħ kont se nxerred fuqha bis-safar tiegħi.
ma ntebħitx b'dan. U għalhekk bkiet u newħet. U b'dik id-dbatija wriet kemm kienet fadlilha minn Eva li fitxet bit-tnejt lil dak li kienet wildet fost it-tnejt. Hija mbagħad wara li ħaditha kontra l-qerq tiegħi u l-abusija ta' qalbi. Mill-ġdid qabdet titlob għalija u reġgħet lura l-ħajja tagħha tas-soltu waqt li jien bqajt sejjer lejn Ruma. U wara hemmhekk ġiet iżżurni dbatija tal-mart tal-ġisem. Kont għodni nieżel taħt l-art u miegħi jinġorr il-ħażen kollu li għamilt kontra tiegħek, kontra tiegħi innifsi u kontra l-oħrajn. Dawk il-ħafna ħtijiet kbar li jiena żidt mal-ktajjen tad-dnub tan-nisel li bih il-koll immutu f'Adam. Int ma kont ħfirt li xejn minnhom permezz ta' Kristu u hu ma qeritx bis-salib tiegħu il-mibeda li jiena ġibt bejni u bejnek bid-nubieti. Kif setet din il-mibeda tinqered bis-salib ta' min kont inqisu fantażma? Jekk il-mewt ta' ġismu kont nemmen li falsa, daqshekk ieħor il-mewt ta' ruħi kienet vera. U jekk kienet vera l-mewt ta' ġismu, hekk ukoll kienet falsa l-ħajja ta' ruħi li ma jemnitx fih. Id-deni telali u kont għodni nfnejt u nqritt. Li kieku mitt, fejn kont immur f'dawk il-jiem jekk mhux fin-nar u dbatija li skont is-sewwa tal-ordni tiegħek kien ħaqni għal Emili. Ommi ma saritx taf bil-marda tiegħi, iżda mill-bogħod kienet titlob għalija. Int li tinsab kullimkien kont ħdejja biex tismagħha u ħdejja biex tħenna lija u nerġa' nieħu saħħti. Jien li qalbi sagrilega kienet marida. F'dak il-periklu kbir ma fittixx il-mamudija tiegħek. Aħjar iż-żmien li fih kont għadni tifel, meta permezz ta' tjieba ta' ommi xtaqt ħafna nitgħammet kif diġà stqarrejt f'dawn it-tifkiriet tiegħi. Għajb għalija li meta kbirt fil-bluwa tiegħi kont niddieħaq bil-pariri tad-duwa tiegħek. Għat li dan fil-qada li kont ma ħallejtnix immut għal darbtejn. Kieku dan ġara, fil-qalb ta' ommi kienet issir ġerħa li ma kienet fiqqat minna. Ma nistax infisser biżżejjed x'kienet tħoss għalija u kemm kienet qiegħda tilidni fl-ispirtu biħrara akbar minn dik li biha wilditni fil-ġisem. Għalhekk ma nistax nifhem kif dik il-qalb setet tfieq kieku fil-għożża tagħha bla qies kellha tkun minfuda minn mewt li tiġi fuqi f'dak l-istat. X'kien qiegħed isir minnu dak it-talb kollu, magħmul b'tant ħerqa u bla waqfien? Ma kien qed jasal imkien ħlif quddiemek. Iżda int, Alla ta' kull ħniena, stajt twarrab minn quddiemek, il-qalb maqsuma u sobiena ta' armla safja u meqjusa. Kienet mara motija għall-opri tal-karità. Toġob lil qaddejja tiegħek u taqdihom. Ma kienx tħalli jum jgħaddi bla ma tressaq fuq l-altar tiegħek l-offerta tagħha darbtej kuljum, filgħodu u fil-għaxija. U qatt ma naqset li tiġi fil-knisja tiegħek, mhux biex titħaddet fil-fieraħ u tlablab bħan nisa xjuħ. Iżda biex tisma' lilek fil-kelma tiegħek u int tisma' lilha fit-talb tagħha. Int li għamilta hekk bil-grazzja tiegħek,
stajt twarrab minn qudiemek u tċaħħat mill-għajnuna tiegħek id-dmuħ tagħha li bih kienet titolbok mhux deb jew fidda jew ġid li jgħaddi u jintemm, iżda s-salvazzjoni ta' ruħi bina. Qatt mulej, għax int kont magħha u tismaħħa u tagħmel kollox skont il-pjan li fassalt minn qabel. Ma jistax ikun li int kont qarraq biha fid-deriet u t-tweġib tiegħek li jien diġà semmejt u f'dawk li ma semmejtx. Hi kienet iżommhom fil-qalb fidila tagħha u fit-talb tagħha kienet dejjem tfakkrek fihom daqs li kieku kienu kidbiet f'ismek. Int li l-ħnina tiegħek minn dejjem u li bil-wedit tiegħek jogħġbok issir midjun ma' dawk li taħfrilhom id-djun kollha tagħhom. Inti mbagħad fejjaqtni minn dik il-marda f'dak iż-żmien u għal xi żmien raddejt is-saħħa tal-ġisem lil-liben tal-qaddejja tiegħek biex il-qudiem ikollok lil min trodlu saħħtu b'mod aħjar u iktar żgur. Fruma wkoll, f'dik il-ħabta kont għadni nagħmilha ma' dawk il-qaddisin imqarqa u qarrieqa, mhux biss mas-semmija tagħhom li fosthom kien hemm ukoll dak li kont għandu meta mratt u fieqt, iżda wkoll ma' dawk li jsejħulhom il-magħżulin tagħhom. Jien kont għadni tal-fema li ma nkunux aħna li nidimbu, iżda hemm natura oħra li tidneb ġewwa fina, ma nafx naqbad insejħilha. Fis-supervja tiegħi kont nieħu gost narani minix ħati u jekk nagħmel xi ħaġa ħażina ma kontx nistqar li għamilta jien ħalli bekk inti tfejjaq lil ruħi li tkun dimbet kontrik. Lil ruħi kont inħobb niskuża u minfloka nakkuża lil xi ħaġa oħra ma nafx x'inhi, xi ħaġa li tinsab fija iżda li mhijiex jien. Bekk kien jiġri li jien ħaġa waħda sħiħa kont nara l-ħażen tiegħi jaqsamni fija nnifsi. Il-ħsieb stess li minix midneb kien dnub kbir wisq biex seta' jitfejjaq. X'ħażen misħut waqgħid fih u Alla li tista' kollox. Għażilt nara lilek mirbuħ ġewwa fija għall-qerda tiegħi, aktar milli nagħti ruħi b'mirbuħ quddiemek għas-salvazzjoni tiegħi. Kont għadek ma qedtlix il-ġiem fuq fommi u għassa li trażżan fuq xoftejja biex minn qalbi ma joħroġ kliem ta' ħażen b'ħafna skużi li għalquli għajnejja għad-nubiet u l-bnedmin li għamlu l-ħażen. Għalhekk bqajt nagħmilha mal-magħżulin tagħhom, imma b'qalbi maqtuha li nista' nimxi aktar il-qudiem fit-tagħlim qarrieqi tagħhom. U minn dak iż-żmien naqqast il-ħeġġa u l-ħrara għall-istess ħwejjeġ li rid nikkuntenta ruħi bihom jekk ma nsibx aħjar. Nibet ukoll fija il-ħsieb li huma aktar aqlin mill-bqija ta' dawk il-filosofi li jsejħulhom akkademiċi għax dawn qalu li għandna niddubitaw minn kollox u li l-bniedem ma jista' jaraf xejn mill-verità. Kulħadd kien jgħid li din hi l-fehma tagħhom, kif jiena stess rajt biċ-ċar, imma kont għadni ma qbadx x'iridu jfissru biha. Il-fehma tiegħi ma ħbejtix, anqas minn dak stess li laqani għandu, anzi ħatta miegħu għax ħassejt li kellu fiduċja żejda fil-ħrejjef li l-kotba tal-Manikej huma mimlijin bihom. B'dana kollu bqajt ħabib ma' sħabhom aktar milli ma' dawk li ma kinux waqgħu fl-ereżija tagħhom. Jien ma ssoktajtx niddefendiha bil-ħeġġa ta' qabel. Iżda minħabba fil-ħbiberija tiegħi magħhom,
għax kienet hemm ħafna minnhom moħbijin f'Ruma. Rabbejt il-għaż u ma fittixx tal-im ieħor. Iżjed u iżjed billi kont tajt qalbi sit is-sema u l-art, li ħlaqt dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Kont tajt qalbi li fil-Knisja tiegħek stajt insib il-verità li huma kienu firduni minna. Derli li kien baxx wisq it-twemmin li jint għandek sura ta' ġisem ta' bniedem u li jint magħluq f'ġisem bil-membri bħal tagħna. Meta kont irrid naħseb falla tiegħi, ma kien ikolli l-ħila nġib xejn quddiem moħħi, ħlifiċ sma. Fil-fema tiegħi ma kien jeżisti xejn ħlif ħwejjeġ li għandhom ġisem. U din, jekk ma kienitx l-ħtija waħdanija, kienet għall-inqas l-aqwa ħtija tal-iżbal tiegħi li ma stajtx ma naqax fih. Minħabba fekk, emmint li teżisti bħal sustanza tal-ħażen, b'sura mċajpra u mgerfxa li hi jew maquda u din kienu jsejħula l-art, jew radba u maħlula bħalma in-natura tal-arja li huma kienu jqisuha bħal spirtu ħażin jitkaxkar fuq din l-art. Is-sentiment reliġjuż tiegħi kien x'kien, ġalni nemmen li ebda Alla twajjeb ma seta' jaħlaq natura ħażina. U għalhekk kont ngħid li jeżistu żewġ sustanzi kuntrarji għal xulxin. U t-tnejn bla qies, għad li l-ħażina ma kienx daqs it-tajba. Minn din il-għajn imdardra ħarġu l-femiet sagrileġi tiegħi l-oħra. Kull darba li l-ispirtu tiegħi kien ifittex idur lejn il-fidi kattolika, kont insib xi mbuttani lura minna, għax ma kienitx il-fidi kattolika li kont nistħajjel jien. Alla tiegħi, li lilek inrod ħajr għal tjubitek. Kont inħossni aktar twajjeb jekk nemmen fik bħala essri bla qies minn kull naħa, għad li kont nistħajlek meqjus minn dik in-naħa li fiha kellek is-sustanza tal-ħażen kontra tiegħek. Kien inħossni aktar twajjeb nemnek hekk milli nistħajlek magħluq minn kull naħa fis-sura ta' ġisem ta' bniedem. Kien jidhirli aħjar jekk nemmen li jint maħlaq tebda ħażen, milli nemmen li minnek jiġejja n-natura tal-ħażen kif kont nistħajjilha jien. Fl-injoranza tiegħi, kont naħseb li l-ħażen mhuwiex sustanza biss, iżda wkoll sustanza mlibsa bil-ġisem. Moħħi ma kienx jaf jaħseb f'sustanza oħra mhijiex imlibsa b'ġisem. Ġisem fin li mxerret ma' kull imkien. Lil-waħdin tiegħek, Salvatur tagħna, kont nistħajlu maħruġ għas-salvazzjoni tagħna mill-bini ta' ġismek kollu dawl, u ma kont nemmen xejn dwaru ħlif dak li l-fruqa tiegħi setet tgħidli fuqu. Għalhekk kont naħseb li natura bħal din tiegħu ma setax titwielet minn Marija Verġni ħlif biss jekk tkun magħluqa f'ġisem. Kif imbagħad din in-natura li stħajjilt jien setet tingħalaq f'ġisem bla ma titniġġes minnu, din hi ħaġa li ma stajx nifhimha. Għalhekk bżajt nemmen li hu twielet bħala bniedem fil-ġisem, biex ma nkunx imġiel nemmen li hu tniġġes mill-ġisem. U liedek spiritwali fl-imħabba tagħhom għandhom nejn jitbissmu bil-ħlewwa xin jaqraw dawn l-istqarrijiet tiegħi. Iżda jien hekk kont. Kien jidhirli wkoll li ħadd ma jista' jiddefendi l-ħwejjeġ li l-Manikej kienu jmaqdru fl-iskrittura tiegħek. Iżda ġieli xtaqt tassew nitħaddet fuq xi siltiet ma' minu ta' bilħaq għaref fil-kotba mqazza biex nara x'jaħseb fuqhom. Kont naf wieħed
jismu Elpidio li kien jaħodha kontra l-Manikej f'wiċċhom stess. Id-diskorsi tiegħu kien jolqtuni sa minn meta kont għadni f'Kartaġni, għax kien jgħid ħwejjeġ fuq l-iskrittura li ma twaqqaħħomx kif ġiepu laħaq. It-tweġib tal-Manikej kont inħossu dajjef, mhux biss, iżda wkoll kien tweġib moti mhux bħeffa quddiem kulħadd, imma lilna biss u bil-moħbi. Kienu jgħidulna li l-kodba tat-Testament il-ġdid kienu dbabsu ma nafx minn min, xi ħadd li rid ideffes il-liġi tal-Lut fit-twemmin nisrani. Sa frattant qatt ma wrewna testi oħra li ma kinux imbabsa. Min-naħa tiegħi bqajt nistħajjel li dawk iż-żewġ sustanzi kienu iġsma. U kont inħossni hekk imaffeċ u l-sir fgat taħt it-toqol tagħhom li xtaqt wisq nieħu nnifs fl-arja tal-verità ċara u sempliċi tiegħek. Iżda ma seħħlix. Bil-ħeġġa kollha intfajt għal-ħidma li minħabba fija mort fruma, jiġifieri li nagħllem ir-retorika. Għall-ewwel sejjaħt għandi lil xi wħud u dawn kif ukoll oħrajn bis-saħħa tagħhom bdew isiru jafuni. U wara bdejt naraf li fruma wkoll kienu jsiru l-ħwejjeġ li anqas fl-Afrika ma kont naħmel. Tassew li minn dak li rajt ma kienx jinsab fruma dak it-taqlib ta' taħt fuq li żgħażagħ mill-ar kienu jagħmlu f'Kartaġni. Iżda kif qaluli ħafna żgħażagħ biex ma jħallsux il-miżati lis-surmas tagħhom jiftemu bejniethom bħalli kieku xejn u jiksru l-patt li kienu jagħmlu miegħu u jmorru għand surmas ieħor u b'hekk iżabilħu l-ġustizzja għall-imħabba tal-flus. Min qalbi batt lil dawn ukoll għad li mhux b'mibeda kbira tassew. Jista' jkun li l-mibeda tiegħi kienet aktar għad-dbatija li kont se nara minnhom milli għall-emil tagħhom lil ħadd ieħor kontra l-liġi. Naf tajjeb li żgħażagħ bħal dawn ma għandhomx ġieħ u jitbedu minnek billi jħobbu bluwat li josfru fix-xejn biż-żmien. U ma jfittxu qlieħ li jħamġilhom idejhom qisu tajn meta jaħfnuh, jaħadnu dinja li taħrab u jmaqdru lilek li tibqa' int li ssejjaħ lejk ir-ruħ tal-bniedem li tiżni minnek u taħfrilha meta terġa' lura għandek. Jien issa nobod żgħażagħ imħassra u ħżiena bħal dawn, għad li nħobbhom ukoll biex isewwu triqathom u jfittxu mhux il-flus iżda t-tagħlim stess li jirċievu u permezz tat-tagħlim ifittxu iżjed lilek. Alla, verità u għajn ta' ġid żgur u slim safi mill-iżjed. Jien, f'dak iż-żmien, iktar fittixt li neħles mid-batija tagħhom għall-imħabba tiegħi nnifsi milli xtaqthom isiru tajbin għall-imħabba tiegħek. Għalhekk, meta l-prefett ta' Ruma waslitlu talba minn Milan biex jibgħat surmas tar-retorika f'dik il-belt li kienet se tħallas l-ispejjeż tal-vjaġġ, jiena nnifsi ħabrikt biex Simmaku, il-prefett ta' dak iż-żmien, jistħarreġ il-ħila tiegħi għal dak ix-xogħol u jibgħat lili. Għal dan il-ħsieb inqdejt bl-istess nies li kienu mitlufa wara l-fruqat tal-Manikej li la huma u lanqas jien ma bsarna li t-tluq tiegħi kien se jaqtani minnhom. U hekk wasalt f'Milan. Hawnhekk iltqajt mal-Isqof Ambroġ, magħruf mid-dinja kollha bħala raġel mill-aħjar. Kien għaddej tajjeb tiegħek. F'dik il-ħabta bid-diskorsi qawwija tiegħu kien qassam lil poplu tiegħek qamħ mill-aħjar
żejt ta' għena u mbit ta' ferħ xieraq. Jien ma kellix id-dawl biex jurini li int stess anqaltni u ressaqtni lejh, ħalli ju jagħtini id-dawl u jressaqni lejk. Il-bniedem Talla laqani bħal missier u ta' isqof twajjeb li kien u rieni li l-vjaġġ tiegħi oġbu. Jiena nġbit lejh għall-ewwel mhux għax kien mgħallem ta' dik il-verità li jien kont tlift it-tama li se nsiba fil-Knisja tiegħek. Iżda biss għax wera tjubitu miegħi. Bdewa li ma bħala kont immur għad-diskorsi li kien jagħmel lill-poplu. Il-fema tiegħi messa kienet xort oħra. Iżda jien kont immur biex qisni nistħarreġ il-ħila tiegħu għat-taħdid u nara jekk kienx jixraqlu l-fama li kiseb jew jekk kienx ħaqqu iżjed jew inqas minn hekk. Kliemu kien isaħħarni, mhux għax kont nagħti każ tat-tagħlim tiegħu, għax anzi dan kien idejjaqni, imma xil-ħlewwa tiegħu fid-diskors kienet taxxaqni. Fl-insiġ tal-kliem kien jinqala iżjed minn Fawstu, għat li dan kien iżjed ferrieħi u dħuli fi kliemu. Mill-bqija ma hemm ebda xebħ bejniethom. Dan kien iħawwad skont il-qerq tal-Manikej. L-ieħor kien ixandar tagħlim tajjeb ta' salvazzjoni. Iżda s-salvazzjoni hija l-bogħod mill-midimbin bħalma kont jien, meta kont immur nisimgħu. U madankollu bil-mod il-mod u bla ma ntbaħħt kont riesaq lejha. B'qalbi maqtuwa kont naħseb li b'tagħlim bħal tiegħu il-bniedem ma jistax ikollu ħlief tama fierħa li tinfetaħlu t-triq għal għandek. Għalhekk ma kontx infittex li nitgħallem minn dak li kien jgħid, iżda kont biss attent għal mod kif kien jgħidu. Iżda flimkien ma' kliemu li kien joġobni, bdiddieħla wkoll fl-ispirtu tiegħi is-sustanza ta' kliemu li jien ma kontx tajt każ tagħha. Kienu żewġ ħwejjeġ li ma stajx nifridhom minn xulxin. U waqt li kelli qalbi miftuħa għal mod ċar tat-taħdid tiegħu, fl-istess ħin għad li bil-mod il-mod bdiet ukoll dieħla fiha l-verità ta' dak li kien jgħid. Bdejt biex inħoss li anki tagħlim bħal tiegħu seta' jinżamm tajjeb. Derli li wieħed ma jkollux biex jistħi jekk jistqar il-fidi kattolika li minn għalija ħadd ma seta' jiddefendiha kontra l-attakki tal-Manikej. Dan ġrali li iżjed wara li bosta drabi smajtu jfisser is-sens moħbi ta' dan jew dak il-punt mill-kotba tat-Testament il-Qadim li għalija kien ittra li toqtol jekk neħodha tal-li u xejn iżjed. Għalhekk wara li smajtu jfisser is-sens spiritwali ta' ħafna punti mill-kotba mqazza, ċanfart li l-nifsi għal dak l-istess tieħ ta' qalb li ġalni naħseb li qatt ħadd ma seta' jwaqqa lil dawk li kienu jwarbu l-liġi u l-profeti li jiddieħqu bihom. Rajt li l-fidi kattolika wkoll seta' jkollha qorrief jistqarruha, nies li jafu tassew u mhux biċċajt iwaqqgħu kull ma jinġieb kontra tagħha. Imma ħassejt li din ir-raġuni waħedha ma kienx biżżejjed għalija biex inħaddan il-fidi. Min-naħa l-oħra derli wkoll li ma kellix nikkundanna twemmin li kont għadni nżomm, għax sew dan u sew dik it-tnejn xorta waħda setgħu jiddefendu ruhom. Fi kliem ieħor, il-fidi kattolika ma deritlix mirbuħa
iżda anqas ma bdejt nara rebbieħa. Imbagħad dawwart ħsiebi bil-qawwa kollha biex nara jekk b'xi mod stajtx insib provi ċerti biex nuri l-qerq tal-Manikej. Li kieku stajt naħseb f'xi sustanza spiritwali minnu fih kont inkisser u nwarrab minni l-għodot kollha tagħhom. Iżda dan ma seħħlix. Aktar ma kont naħseb fuq il-bini ta' din id-dinja u ta' kull ħaġa li taqa' taħt is-sensi tagħna, aktar u aktar bdejt indaħħal f'moħħi li dak li jgħidu l-filosofi fil-biċċa l-kbira tagħhom huwa iżjed probabbli. Minħabba fekk ġrali bħall-akkademiċi skont ma jgħidu fuqhom. Jiġifieri sirt dubjus minn kollox. U f'dak il-baħar imqalleb ta' ħsibijieti tajta li ninfiret mill-Manikej. Ħassejt li ma kellix nibqa' iżjed magħhom la darba kont inqis lil xi wħud mill-filosofi bħala aħjar minnhom. Għad li dan b'xejn ma rid nitlaq ruħi f'idejn dawn il-filosofi biex ifejqu wieli mill-mart tagħha, għax huma ma kinux jemmnu fis-saħħa tal-isem ta' Kristu. Għalhekk għażilt nibqa' katekumenu fil-Knisja Kattolika. Kif xtaquni qrabati sa ma jfiġli dawl ċert li stajt nimxi fih.